Fl-2015 Malta reġistrat ir-raba l-ikbar żieda fil-popolazzjoni tagħha mit-28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Dan skont l-aħħar ċifri maħruġa mill-Eurostat li juru żieda ta' kważi 2 miljun persuna fil-popolazzjoni tal-Unjoni Ewropea. B'aktar minn 65 miljun persuna residenti fir-Renju Unit, il-popolazzjoni ta' 510 miljun persuna fl-Unjoni Ewropea se tesperjenza l-ewwel tnaqqis sostanzjali sa mit-twaqqif tagħha. Lil minn hekk il-migrazzjoni legali lejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea kienet is-sors ewlieni għaż-żieda fil-popolazzjoni madwar 28 stat. Tant li t-twelid ta' aktar minn 5 miljun tarbija kien newtralizzat bil-mewt tal-istess ammont ta' persuni. Din iż-żieda kienet riflessa wkoll f'pajjiżna fejn il-popolazzjoni telat bi 11,700 persuna. Dan ifisser li sal-ewwel ta' Jannar li għadda f'Malta kienu joqogħdu 434,400 persuna. Dawn jammontaw għal 0.1% jew aħjar l-iżgħar stat tal-Unjoni Ewropea. Fost dawk li kontribwixxew għal din iż-żieda kienu 4,300 tarbija li twildu qawwijin u sħaħ f'pajjiżna matul l-2015. Is-seba' l-akbar rata fl-Unjoni Ewropea meta mqabbla mal-popolazzjoni. Intant, rapport maħruġ fl-aħħar jiem mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jindika li minn dawn 2286 kienu subien waqt li 2025 kienu bniet. Fost fatturi oħra dan wassal biex għall-ewwel darba f'inqas minn 100 sena f'Malta hawn iktar irġiel milli nisa. L-istatistika turi wkoll kif l-akbar ammont ta' trabi twildu fit-tramuntana tal-pajjiż waqt li l-inqas twildu fil-Gżira Awċija.